Wara li persuna tkun instabet pozittiva għal coronavirus jiskatta proċess metikolus ta' intraċċar tal-kuntatti li jkollha dik il-persuna partikolari. Il-proċess huwa dipendenti ħafna fuq l-onestà tal-persuna infettata. Il-konsulent tas-saħħa pubblika Dr. Tania Mellillo spjegat kif il-biċċa l-kbira tal-persuni infettati qed jikkoperaw sabiex jinstabu l-persuni kollha li kienu f'kuntatt magħhom u li setgħu kienu f'riskju li jieħdu l-virus. Dr. Mellillo stqarret li meta persuna tinstab pożittiva hija tiġi kkuntattjata u tibda tiġi mistoqsija numru ta' mistoqsijiet li bihom jibdew jiġu identifikati l-aktar persuni li kellhom kuntatt mal-persuna pożittiva għall-virus. Qed meta ċempel li xi ħadd tgħidu li hu pożittiv dak il-ħin da anke l-ewwel qed ikun ftit xokk jibda jinfixel ftit, jiġri ħafna drabi jridu nagħtuhom ċans jassimulaw l-informazzjoni li tajnihom. Mbagħad inkunu nistgħu nistaqsuhom mistoqsijiet. Ġieli intuhom ċans u mbagħad nerġgħu inċemplu ftit wara. Hija spjegat kif meta jibdew jirċievu l-informazzjoni, l-investigazzjoni tkompli billi jkunu avviċinati persuni qrib il-persuna infettata sabiex tkun ikkonfermata l-verżjoni tad-dettalji motija. Stqarret li l-analiżi tant tkun dettaljata tant li jkollhom sijab sija fejn kien il-persuna minn jumejn qabel bdew is-sintomi. Tina il-kuntatti ta' minnu fuq u minnu in charge, un bat inċemplu minnu in charge u naraw li l-istoria tijaw taqbel ma l-istoria li għajdinna il-manager, naraw jekk l-ismijiet kollha ġibnihom nkunu rridu l-kuntatti ta' kulħadd, un bat ikun hemm il-contact team, tracing team, li huma jċemplu kull wieħed u waħda minn pereżempju l-kollegi u jaraw jerġgħu jiverifikaw ix-xogħol li għamilna tagħna u naraw min ikun hemm bżonn imur bġo kwarantina. Fil-waqt li appellat sabiex il-persuni kollha li jinsabu pożittivi ikunu onesti dwar fejn kienu ma' min iltaqgħu, hija spjegat li bosta persuni mhux tal-li jkunu onesti iżda tal-li jibqgħu f'kuntatt magħhom meta jiftakru dettalji ġodda. Nista' ngħid li kulħadd kopera magħna, ma nistax ngħid. Iktar fil-bidu il-biża għax jgħidu ma kif ħadd jien, you know, jimma mort imkien. Jiġri imma mbagħad dejjem jgħinu jibgħu iċemplu naqsa ftakart li rajt lil-ġirien qatt inkellem magħha minn fuq iċ-ċint. Hija stqarret li t-tul tal-proċess tal-intraċċar tal-kuntatti jiddependi ħafna wkoll fuq il-post tax-xogħol li fih ikun jaħdem persuna u ma kemm il-persuna jkun jaħdem il-persuna dan għaliex ir-riskju ta' trasmissjoni jkun wieħed aktar għoli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.